Meta tkun dak l-għoli tapprezza il-veduta żgur. U Malta għandna ħafna affarijiet spettakolari, speċjalment waqt tarħhom mill-ajru. U meta nkun jgħid fl-ajru ħossni tant tranquill fl-aħħarijiet fil-post li dejjem noħlom bih. Post li nkollu naħseb fih. L-istorja mill-bidunet meta kont għadni tarbija, meta kelli l-uċċija, it-tradizzjoni Maltija, tefgħu l-affarijiet kollha qudiemi. L-instint mort toqbad il-flus, però missieri qed iżomm il-kamra tifokka fuq imma b'saqajh qed jibbutta l-arjuplan biex kemm jista' jkun naqbad lilu. Mill-ewwel postijiet li mort wara li twilit literalment xhur wara ħadni sataqali missieri fejn qatta sa dak iż-żmien forsi l-isbaħ 12-il sena li tajjar modelli u meta kelli xi 7 snin imbagħad saqsa lili jekk xtaqx nipprova u nibda id-delisi tiegħu. Kont diġà qattajt dak iż-żmien kollu indur mal-modelli mal-arjuplani, nistaqsi n-nies bil-kurzità kollha tiegħi. Dar fuq għalli trid tipprova, għatlu mhux xorta jiena. Ma hemmhekk bdiet l-istorja li 15-il sena issa ntajjar modelli u li meta kelli 17 sena li ġibt il-liċenzja tal-arjuplani. Fil-bidu niftakar iktar kollok moħħok fuq id-dera tal-arjuplan kif itir, kemm ikunu jaġlu dawn huma l-affarijiet li jiġbduk lejn l-avjazzjoni. X'inhu mbagħad tibda tesperjenza l-arjuplani l-kbar u titħol f'dik il-serjetà u l-istudju. Tibda kważi tgħid hawnhekk f'xi xtħalt. L-ewwel darba li trid waħdi kien id-9 ta' Diċembru 2011. Niftakar eżatt wara li xalt il-magna kont qed fl-arjuplan waħdi għall-ewwel darba. Ħarist lej it-truf tal-ġwienaħ, rġajt ħares ġewwa, rġajt ħares lej it-truf tal-ġwienaħ, x'kelli l-instructor hemmhekk ta' ħares lejja. U għatli l-nifsi jekk kienx lest tal-affari. U bdejna mixin u bdejna nagħmlu ħaġa kif dejjem għamilt. Mbagħad niftakar niġi fuq ir-runway, stennejt sakemm tawni l-clearance biex ikun nista' nitla' u nagħmel li kelli bżonn nagħmel. Għajjatli, għalli li clear for take-off, insomma. Niftakar ħadd nifs. Komplejt dak li kont qed nagħmel u 4 minuti kollox għax kemm titla' u titterġa' tinżel u jisu xejn mhu xejn, insomma bdejna mixjin, tlajt. Kienet ħaġa li żgur qatt ma tinsiha. L-ewwel vjaġġ minn dawk kollha li ħadem f'ħajtek insomma. Li naf ngħidlek napprezza ħafna f'da x-xogħol għax huwa xogħol fejn jgħalmek sena qed tuża jdek qed issolvi problemi fejn forsi ġieli ħares karozzi narahom mafġin ngħid kif jista' jkun li ħanirranġawhom. L-akbar biża' ġeneralment hija meta kolli xi ħaġa li nixtieq nagħmilha jew kollinkwa ħaġa ta' ġifieri, però x'inniġu affarijiet li ma jkunux fil-kontroll tiegħi. Meta jindaħlulek xi affarijiet li ma tistax tneħħihom min-nofs.
Xinkont namel ċertu għazamijiet konna kif ħajn nexxili. Wieħed wara liħor tajda ma xfiħx ma xfiħx. Mat noħroġ barra nara l-aeroplan għaddej, u ngħid dawk it-tnejn li qed itajru ħamluhom huma ma jnexxili xina. U terġa' tidħol toqgħod tiċċassa lejn il-kotba, terġa' tikkalkula li għandek bżonn tikkalkula u ġurnata wara ġurnata tasab fejn għandek bżonn. Fix li ngħidlek li ġieli xtaqt nieqaf għax dejjem nara moti oħra kif ħankompli u ġieli kien hemm momenti fejn forsi ma kellix il-flus dak il-ħin u fejn kolli bżonn nistenna nkun ili ma ntir speċjalment li hija ħaġa diffiċli għalija. Ikollok letteralment dak il-minuta jew tnejn fejn tgħid ara naqra f'xi tħalt. Però meta mbagħad nerġa' nibda ntir jew tara l-veduta tħoss l-avventura reġgħa ġo fik. Terġa' tidħol f'dik id-determinazzjoni li xejn ma jista' jwaffek titkompli. Kull darba li għaddi aeroplan jew minn fuq jew faċċata tiegħi minn warajja jekk sempliċement nisimgħu. Tiġix tgħidli għala, però hija passjoni tiegħi, ħaġa li ma nistax immaġina ħajti sejra mod ieħor letteralment. Xewqa, fimt xewqa li qed inwettiqha li dik fiha nnifisha ħaġa li vera napprezza liha, fimt li anke dax-xogħol kollu mhux xejn jekk jiena ħanasal fejn nixtieq nasal. Qatt ma kont forsi naħseb fi flus jew f'ċertu ħajja li rrid ċertu affarijiet l-aqwa li nsir pilota li nilħaq fejn dejjem prompt li nilħaq. Jekk Alla jrid meta nsir pilota m'iniex ħammur ġurnata naħdem f'ħajti. Ħammur nagħmel dak li vera jogħġobni, passjoni tiegħi.